30 sena mill-inaugurazzjoni tal-Monument tal-Indipendenza fil-Floriana, il-Monument ngħata Dehra ġdida wara li sarlu xogħol ta' manutenzjoni mill-ħaddiema fis-sezzjoni tal-konservazzjoni ta' Heritage Malta. Il-Monument tal-Indipendenza, xogħol l-iskultur Gianni Bonnici, fl-aħħar ġimgħat għadda minn taħt idejn il-ħaddiema professjonali tar-restawr għall-ewwel darba mindu ġie inawgurat f'Settembru tal-1989. Il-monument li jinsab fil-ponta tal-Mol fil-Floriana jirrappreżenta lil Malta li tinħeles u fl-istess ħin tiddawwar minn żigarelli li huma fl-istess ħin xkiel u festa tal-libertà. Il-konservatur ewlieni ta' Heritage Malta Frank Ketkuti tkellem ma' One News dwar ix-xogħol li sar u sostna li l-bronz instab f'kundizzjoni tajba. Elementi li kienu fuq barra jitrabilhom ħafna ħmiġ, speċjalment il-ħmiġ tal-ħamim li joqgħod fuqu. Sewwa, ġifieri l-proċess beda billi l-ewwel naddafnilu il-trabijiet u ovvjament il-ħmiġ tal-ħamim li kellu. Minn hemmhekk il-proċess ta' wara kien li naħħulu xi fdallijiet ta' xemat li kienu jintużaw fil-passat bħala protezzjoni tal-bronżijiet. Is-Sur Ketkuti żied jgħid li fl-aħħar ġimgħat il-Gvern tal-awtorizzazzjoni lil Heritage Malta biex tieħu ħsieb dan il-monument u bosta monumenti oħra inferxin mal-pajjiż. Ir-restawr ovvjament huwa importanti ħafna, dan huwa wirt nazzjonali, aħna dan l-aħħar il-Gvern ta' fidejn Heritage Malta li jieħu ħsieb dan il-monumenti, aħna bħala sezzjoni tal-konservazzjoni qed induruhom wieħed, ovvjament naraw minn li kienu l-iktar bżonn, dana peress li għala 30 sena u ta' min li tajnieh il-trattiment li għandu bżonn, ikun lest bil-lest għall-festa. Fil-fatt, dan ix-xogħol ta' restawr jikkumplementa bosta xogħlijiet oħrajn ta' restawr fil-kapitali Maltija, bis-sezzjoni tal-konservazzjoni ta' Heritage Malta għandha programm ieħor ta' xogħlijiet fuq qatt ġmielu ta' monumenti li jirrappreżentaw personaġġi u ġrajiet ewlenin fl-istorja ta' pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.